Mijiet ta' residenti minn Ħalbalzan matul il-jum ta' Sibt iffirmaw petizzjoni dwar il-problema ta' trasport pubbliku fil-lokal. Il-petizzjoni li kienet ikkoordinata mill-Kunsill Lokali tgħid li residenti ta' Ħalbalzan qed jappellaw lill-awtoritajiet biex jirranġaw ir-rotta tal-arriva f'Ħalbalzan. Il-petizzjoni tgħid li Fraħal li għandu problema tal-arar u għandu 55% tal-popolazzjoni anzjana, ir-residenti qed jitolbu li jkollhom rotta diretta għall belt li tgħaddi mill-qalba tal-lokal. Il-Viċi Sindku ta' Ħalbalzan Joseph Kalja qal li residenti Balzanin qed iħossuhom trattati bħala ċittadini tat-tieni klassi. Qal li kemm il-Ministru Austin Gatt kif ukoll Manuel Delija fit-tweġiba li bagħtu għall-ilmenti tal-Kunsill qalu li għalihom is-servizz kien sodisfaċenti. Iżda l-Viċi Sindku saħaq li l-poplu ta' Ħalbalzan mhux komdu b'din is-sitwazzjoni u kien għalhekk li ffirmaw il-petizzjoni. Id-deputat Laburista Anthony Agius De Celis li kien preżenti fil-pjazza ta' Ħalbalzan iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala insensittiva fil-konfront tal-Balzanin. Qal li l-anzjani mhux biss qed ikollhom jimxu distanza twila biex jirkbu trasport pubbliku, imma fix-xitwa se jkunu wkoll esposti għal periklu li jġib miegħu l-arar.